Il-preparamenti għal maratona ġbir ta' fondi tal-Partit Nazzjonalista issa waslu fl-aqwa tagħhom hekk kif nhar il-Ħadd il-Partit Nazzjonalista se jerġa' jdur fuq il-ġenerożità tan-nies dan sabiex jissaħħaħ u jinvesti biex iwassal l-aqwa politika għal ġid tan-nies. Il-maratona bit-tema ta' ħajja aħjar f'pajjiżna se tkun qed tittella fid-dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista bejn is-satejn ta' wara l-ofsinhar u l-11 ta' filgħaxija. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech, il-kandidati għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew u l-kandidati għall-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali se jkunu qed jagħtu s-sem tagħhom f'din il-maratona li se tixxandar kemm fuq Net Television u anke fuq Net FM. Il-linji tat-telefonu tal-SMS marbutin mad-donazzjonijiet ta' din il-maratona diġà huma miftuħa hekk kif wieħed jista' minn issa jagħti d-donazzjoni tiegħu. Waqt din il-maratona wieħed se jkun jista' jżur ukoll il-Wirja Rottarti, wirja kollettiva li tiġbor diversi biċċiet artistiċi li jinkludu pittura, ċeramika, lavur, fotografija u skultura tal-injam. Din hija inizjattiva li qed issir qabel il-bidu uffiċjali tal-iskeda l-ġdida ta' Net Television li bħal kull sena se toffri programmi varji li jolqtu l-gosti ta' kulħadd, inkluż programmi ġodda, diskussjonijiet, drama u produzzjonijiet tal-familji kollha. Apparti minn hekk din il-maratona se tagħti bidu għal ġimgħa importanti li matula jerġa' jiftaħ il-Parlament fil-waqt li jkomplu jirrankaw il-preparamenti għal-budget.